Il-Bord tal-Medsek fih dan l-Università ta' Malta se jirkunsidra l-proposta tal-istudju tal-lingwa barranija f'livell post-sekondarju. F'konferenza tal-aħbarijiet li fija nata rendikont ta' x'ħareġ mill-konsultazzjoni pubblika dwar ir-riformi fl-eżamijiet tal-matrikola, iċ-chairperson tal-Bord tal-Medsek il-Professur Frank Ventura saħaq li minkejja talba rikonsidrazzjoni għal prinċipju wieħed hemm bil-wiesa fuq it-tliet prinċipji l-oħra. Tlieta minnhom ġew ġifieri aċċettati minn 80% tal-respondents ġifieri bdew jgħidu iva naqblu ma' dawk l-affarijiet. Ovvjament ikun hemm min ma jaqbilx għal ċertu raġuni jew l-oħra. L-iktar ħaġa li ma qblux fuqha huwa kif ġiet ipproposta tal-foreign language ġifieri. Issa dik il-proposta l-ewwel nett seġġenna naħsbu ġifieri issa dwar isma' kif se ndaħluha. Huwa sewwa li jidħol foreign language imma forsi mhux kif il-mod kif ġiet proposta. Il-Professur Ventura qal jeżisti qbil dwar ir-riforma proposta fis-suġġett tas Systems of Knowledge. Fil-fatt hawn qed jiġi propost li s-suġġett jiġi assessjat b'eżami filwaqt li t-tema tal-komunikazzjoni se titkejjel b'assessjar informali matul is-sena akademika. Hawnhekk ukoll il-proġett li l-istudent kien jiġi eżaminat għalih f'dan is-suġġett qed jiġi propost li jitneħħa. Prinċipju ieħor maqbul minn 80% ta' dawk li interessom jagħtu fehmthom dwar ir-riforma huwa dwar l-atleti li brillaw. Dan hekk kif dawn mistennija jiġu rikonoxxuti għall isforzi u t-talenti tagħhom billi flok jistudjaw 6 suġġetti se jistudjaw 5 suġġetti u d-disciplina sportiva li prattikaw titqis bħala is-6 suġġett f'livell intermedju. It-tielet prinċipju maqbul huwa li l-attivitajiet ekstrakurrikulari ikunu rikonoxxuti wkoll. Il-Professur Ventura spjega ma' One News it-triq il-qudiem. Hemm xi affarijiet li forsi jistgħu jidħlu in the short run. U dik irridu naraw se naħdmu fuqha. Imma mbagħad il-foreign languages irridu naraw iktar possibiltajiet, opportunitajiet jew inkella alternattivi kif nistgħu naħdmu fuqha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.